Il-Kummissarju għall-Ambjent u l-Ippjanar il-Perit Alan Saliba fiħda l-Uffiċċju tal-Ombudsman ippreżenta numru ta' rakkomandazzjonijiet bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika li nida l-Gvern dwar ir-riforma tal-ippjanar u rrakkomanda li l-permessi tal-iżvilupp għandhom jiġu sospiżi meta l-appelli jkunu għadhom pendenti biex jiġu evitati impatti irreversibbli. Qal li l-proċeduri tal-appell għandhom ikunu ġusti, konsistenti u aċċessibbli b'salvagwardji ċari dwar l-infurzar għal li dan għandu jissaħħaħ partikolarment f'żoni barra l-iżvilupp u li r-regolarizzazzjoni biħlas ta' multi m'għandix tissostitwixxi l-infurzar xieraq. Qal li l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni għandha tieħu taħt idejha responsabilità għal perjodi ta' żmien tal-kostruzzjoni u l-validità tal-permessi u bekk tnaqqas l-inkonvenjent fit-tul minn proġetti li jkunu twaqfu jew estiżi. Dwar id-deċiżjonijiet tal-ippjanar huwa qal li dawn għandhom isegwu l-pjani lokali u l-istrateġiji dwar l-ippjanar u jiżguraw li l-konsultazzjoni pubblika u l-valutazzjonijiet tekniċi jingħataw pis xiera u l-attenzjoni li jistħoqilhom. Irrakkomanda wkoll l-aċċess akbar għall-informazzjoni, proċeduri ta' konsultazzjoni aktar ċari u mekkaniżmi ta' appelli iktar ġusti biex jiġu żgurati l-fiduċja u l-kontabilità fis-sistema.